Il-qatt fl-Ewropa qed ikompli jiżdied sa Mejju li għadda dawk li kienu qegħdin ifittxu impjieg laħqu 26 miljun. Fl-istess waqt fl-Unjoni Ewropea bħalissa hawn madwar 2 miljun post tax-xogħol vakanti. Waħda mill-problemi li qed jaffaċċja s-suq tax-xogħol Ewropew hija li l-ħaddiema mhux qed ikollhom il-kwalifiċi neċessarji sabiex jagħmlu x-xogħol illi qed ikun offrut. Jeħtieġ li tinstab soluzzjoni għal din il-problema billi tittieħed azzjoni sabiex il-ħiliet tal-ħaddiema jkunu jikkorrispondu mal-ħtiġijiet ta' min iħaddem. Din kienet it-tema ewlenija li ġiet diskussa waqt laqgħa informali tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea illi saret fil-belt kapitali tal-Litwanja, Vilnius. Is-Segretarju Parlamentari għar-Riċerka u l-Innovazzjoni żgħażagħ u l-Isport Stefan Bontempo li kien preżenti għal-laqgħa fil-Litwanja ħabbar li l-Korporazzjoni għax-xogħol u t-taħriġ f'Malta ser tagħti bidu għal skema ta' intraprenditorija għaż-żgħażagħ. Permezz ta' din l-iskema ser jiġu offruti sessjonijiet informazzjoni dwar l-intraprenditorjat, kif ukoll korsijiet ġenerali u speċifiċi. Dawk li jirnexxu ser jingħataw ukoll għajnuna finanzjarja sabiex ikunu jistgħu jiftħu l-impriża tagħhom. Dan hekk kif matul il-laqgħa informali tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea intqal li fl-Unjoni Ewropea għandu jsir sforz sabiex il-ħaddiema ikunu aktar kwalifikati u jkollhom aktar motivazzjoni u spirtu intraprenditorjali.